Xejta tfajla bil-kem kelli 14. Nżilna lejn il-plajja u bl-ordzata tajna laċ. Ix-xemx zifnet fuq wiċċna tħaqna bkejna u tajċ kem kilna. Dorna fuq li dorna zda żmien taru issa jispiċċa ħjar daqshekk. L-aqwa li tinsab kuntent. Gerbeb iż-żmien, gerbeb firna u missejna l-20. M'għadniex bħat-tfal li konna ngħidu u nimxu l-xulxin. Il-ġranet issa saru xogħol u studju biss naraw. Moħħna biss fil-flus fil-but li nistgħu nakkwistaw aħjar daqshekk. L-aqwa li tinsab kuntent. Inħares lura nitbissem ftit. Dik l-innoċenza kienet ħelwa u lura l-żmien il-festa. U dawk il-ġranet għalkemm għaddew jibqgħu dejjem hemm ġo moħħna anke f'qalbna ġo xirokna. Għax hekk biss nara kuntent. Illum m'għadekx pajjiżna u qed tistudja l-arkitett. Ruma tbinġi u tiddisinja b'moħħok hemm dejjem attent. Xi darba qatt niltaqgħu niddiskutu il-passat. Nieħdu bella tew innaqru dawk il-qassatata aħjar daqshekk. L-aqwa li tinsab kuntent. Inħares lura nitbissem ftit. Dik l-innoċenza kienet ħelwa u lura żmien il-festa. U dawk il-ġranet għalkemm għaddew jibqgħu dejjem hemm ġo moħħna anke f'qalbna ġo xirokna. Għax hekk biss nara kuntent. Kif ħanara kuntent. Dawn il-memorji ituna l-ħajja. Forsi xi darba mmorru lura u nerġgħu nimxu fuq dik il-plajja. Għax hemmhekk biss nara kuntent. Grazie ħafna.